Din is-sena li għadna kif bdejna ser tkun waħda li tinċentiva l-bżulija hekk kif il-budget imħabbar f'Ottubru li għadda introduċa numru ta' miżuri pożittivi li ser jgħinu lil ħaddiema u lil familji tagħhom. Fil-fatt miżura prinċipali hija tnaqqis ta' rata ta' taxxa fuq l-overtime għal 15% fuq l-ewwel 10,000 euro. Din il-miżura tfisser li l-ħaddiem se jkollu brata ta' taxxa mnaqsa fuq 534 sija flok fuq l-ewwel 100 sija kif kienet is-sena li għadha kif għaddiet. Din il-miżura tapplika għal dawk li l-paga bażika ma taqbisx l-20,000 euro u m'għandhomx pożizzjoni maniġerjali. Minn din il-miżura se jgawdu aktar minn 30,000 ħaddiem b'nefqa ta' 6 miljun euro. Din is-sena ser tara wkoll introduzzjoni ta' għajnuna għal ħaddiema biżla li jagħmlu xogħol part-time hekk kif ir-rata ta' taxxa għal xogħol part-time se tonqos minn 15% għal 10%. Dan fil-waqt li biex igawdu minn pensjoni aħjar ser ikun hemm l-opportunità li l-ħaddiema jħallsu l-bolla fuq aktar minn xogħol part-time wieħed sa massimu ta' 40 sija fil-ġimgħa. Inta dawk li jaħdmu mal-kuntrattur li jipprovdu servizz fis-settur pubbliku fil-ħdud il-Gvern se jħallashom bid-doppja. Bħala parti mill-budget għal din is-sena ġew allokati wkoll madwar 11 miljun euro għas-sena d-dieħla u b'hekk il-Gvern żamm kemmtu ma' dawk li sofrew xi tip ta' inġustizzja fl-imoddi. Dawn ser ikunu għall-eks ħaddiema tax-xatt, tal-korpi, studenti ħaddiema u apprentisti li wara l-1979 daħlu mal-Gvern bħall-eks ħaddiema tal-Gas Board u għall-apprentisti tal-Malta Electricity Board li kienu naqdu mal-korporazzjoni Enemalta meta twaqqfet fl-1977. Il-werrieta ta' persuni eleġibbli taħt it-tliet skemi se jgawdu wkoll mill-lotjiet. Fid-diskors tal-budget fil-Parlament, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana stqar kif investiment fil-ħaddiema huwa investiment fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Meta pajjiż jinvesti fil-ħaddiema, ikun qed jinvesti fil-kwantità ta' dan ir-riżors. Jiġifieri ikun qed jara li jnaqqas ir-rata ta' qatt u jżid l-impjiegi. Iżda investiment fil-kapital uman imur lil minn hekk għax huwa investiment fil-ħiliet, l-għarfien u l-esperjenza li jkollu il-ħaddiem.